Inti jogħġbok tiġborna hawnhekk flimkien. Min qalbna nitolbuk b'fisem Ġesu biex inti jogħġbok tibgħat il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuqna. Ejja Spiritu Qaddis, ejja bl-interċessjoni qawwija ta' Omna Marija. Nitolbuk Spiritu Santu Alla biex inti ftħinna qalbna u moħħna beraħ matul din il-ġimgħa għal dak kollu li Ġesu jixtieq jagħmel fina u bina. Għażiża Marjumna, nafdaw din il-ġimgħa sħiħa taħt il-ħarsien tiegħek. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. San Giuseppe u San Franġisk. Subbu ġiet qiegħda l-aħwa. Qabel ma nibdew it-tema li nixtieq nirriflettu fuqha llum u matul din il-ġimgħa, hekk nixtieq li jkollna dispożizzjoni tajba għal matul il-ġimgħa tal-eżerċizzi li se nagħmlu flimkien. U nixtieq li jekk ikollna ħafna ċar f'moħħna u f'qalbna illi maħniex hawnhekk matul din il-ġimgħa biex nitalmu affarijiet ġodda. ċara? M'għandniex ġimgħa ta' tagħlim. Imma hija ġimgħa biex insiru nies ġodda. Għaliex propju dan l-iskop ta' din il-ġimgħa tal-Randan Imqaddes SSTA. Mhuwiex żmien biex noqogħdu nittallmu affarijiet ġodda kemm xi ħaġa żgur sejrin nitalmu, però l-iktar importanti li nsiru nies ġodda għaliex dak li hu nisrani. F'San Pawl in-nisrani huwa ħolqien ġdid. Aħna qegħdin nagħmlu mixja lejlajt sabiex hemmhekk inġeddu l-magħmudija tagħna u nsiru ħolqien ġdid. U proprju matul din il-ġimgħa se tkun ġimgħa ta' katekeżi sħiħa li ħadd wassalna għall-magħmudija tagħna. Se napprofondixxu il-magħmudija tagħna, se napprofondixxu x'ġifieri tkun nisrani u napplikaw dan anke l-istati differenti tal-ħajja tagħna SSTA. U allura importanti li d-dispożizzjoni tal-qalb hija mhux li nitgħallem imma nitbiddel. Issa din hija l-inqas ħaġa li aħna l-kol kemm aħna rridu. Aħna l-inqas ħaġa li rridu li nitbiddlu. Jekk jista' jkun f'ħajjitna ma jitbiddel xejn, nibqa' kif jien. Imma aħna qegħdin hawnhekk SSTA biex ngħaddu mill-metamorfosi. X'inhija meta milux iċċelebrajna l-ħadd ta' trasfigurazzjoni, il-kelma Griega għal Ġesu li trasfigura ruħu, metamorfosi hija l-kelma tal-bidla. Forsi iktar nassoċjawha mal-dudu tal-ħarir, il-caterpillar illi jgħaddi minn żmien fejn kien jitkaxkar mal-art, jidħol ġol fosqa mbagħad isir farfett. Iż-żmien li jidħol fil-fosqa u jitbiddel ngħidulu l-metamorfosi tiegħu. Dan ir-randan dil-eżerċizzi huwa l-mument ħanidħlu f'dil-fosqa ħalli nitrasformaw ruħna bil-grazzja ta' Alla. U allura maħniex hawnhekk biex insolvu l-problemi tagħna, il-problemi ta' żwieġ u l-familja mhijiex ġimgħa ta' problem solving, imma hija ġimgħa ta' bidla. U biex isseħħ dan SSTA għandna bżonn il-qawwa tagħna mhux il-qawwa tagħna, għax aħna l-bidla nirreżistuha. Jekk jista' jkun jitbiddel anke fi żwieġ, jekk jista' jkun jitbiddel ir-raġel ma mhux jien, titbiddel il-mara u mhux jien, jitbiddlu t-tfal u mhux jien, jitbiddlu l-ġenituri u mhux jien, il-bidla nirreżistuha aħna SSTA. Però l-mulej biex jagħmel dan fina din hija ġimgħa ta' grazzja, ta' esperjenza. Għandna bżonn l-atteġġament ta' smigħ li nissimgħu bil-qalb il-kelma tal-Alla li ħad tiġi mħabbra lilna matul din il-ġimgħa għaliex il-kelma tal-Alla għandha qawwa fiha nfisha. SSTA. Għandna bżonn nitolbu matul din il-ġimgħa l-qawwa tal-Ispirtu Santu. L-eżerċizzi mhumiex magħluq għal daw it-tliet kwarti ta' riflessjoni li ħanagħmlu flimkien. Jekk irridu li dil-ġimgħa tħalli frott, irridu li matul il-ġimgħa parti daw it-tliet kwarti insibu l-mumenti daqsxejn ta' kwiet tagħna li nirriflettu fuq li qed nisimgħu, li nitolbu fuq li qed nisimgħu, li dak li jolqotna nitolbu l-qawwa u l-grazzja tal-Alla li jagħmluha ġewwa fina. Li nisimgħu l-kelma hawnhekk u nifqu hawn għajla sejħajlu frott. Imma jekk niħtlu f'ambjent ta' ġimgħa li qalbna hija miftuħa aktar għal Alla u nitolbu nixxenqu il-qawwa tiegħu, mirakli jistgħu jiġru fil-qalb tagħna matul din il-ġimgħa. U nikkollaboraw, nisimgħu, nitolbu, nikkollaboraw.
Jekk il-mulej se jgħaddi u se jgħaddi din il-ġimgħa mill-ħajja tagħna u se jgħid kelma, se jolqtok b'xi ħaġa, mhux toqgħod tgħid ara kien kienet sabiħa dik hemm laqtitni. Għamel xi ħaġa dwarha. Għax Alla jtik il-grazzja. Imma inti taħdem magħha bekk issek il-bidla SSTA. Flimkien, dan bħal-meta taqdef dajsa. B'moqdif wieħed toqgħod idduru taqgħod. Imma jekk naqtfu tnejn flimkien nimxu l qudiem. Aħna walla flimkien ħanamlu mixja matul din il-ġimgħa. Allura importanti ndaħluha f'qalbna ċara. Qegħdin hawn biex inħallu l-mulej jibdilna billi nisimgħu il-kelma, nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu u nikkollaboraw ma' dak li l-mulej irid jagħmel fina. U biex nintroduċu SSTA il-ġimgħa tal-eżerċizzi, nixtieq nieħu personaġġ bibliku fil-kelma tal-Alla mill-Vanġelu skont San Ġwan. Wieħed raġel li kien daqsxejn anzjan, jismu Nikodemu, ngħidulu Niki for short. U simgħu daqsxejn il-ġraja tikka ta' Niki. Kien hemm fost il-Fariżej raġel jismu Nikodemu. Wieħed mill-kbarat tal-Lut. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu: Rabbuni, aħna nafu li inti mallem ibgħut minn Alla għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qiegħed tagħmel int jekk Alla mhux miegħu. Ġesu jieġbu: tassew ngħidlek, jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Ħanifqu biss fuq żewġ bivrus. Kien hemm raġel jismu Nikodemu u ġie għand Ġesu bil-lejl, il-pija narawhom bil-mod matul il-ġimgħa. L-ewwel ħaġa l-kelma tal-Alla tgħid kien hemm raġel. Propjament il-Vanġelu nkiteb bil-Grek ma jgħidx kien hemm raġel, jgħid kien hemm bniedem, antropos. U interessanti li ftit qabel il-kelma tal-Alla tgħidilna illi Ġesu min-naħa tiegħu ma kienx jafda fihom għax kien jaf x'kien hemm f'kulħadd. Ma kellux bżonn min jagħtih xhieda fuq il-bniedem għax hu stess jaf x'hemm fil-bniedem. Aħna Nikodemu llejla, irrelevanti li huwa raġel, illum jum il-mara. Imma huwa bniedem, antropos. U l-Vanġelu jgħidilna ftit qabel li Ġesu jaf x'hemm f'kull bniedem. Matul din il-ġimgħa SSTA, Ġesu jaf x'hemm fil-qalb tiegħek. Jaf x'hemm f'ħajtek. Jaf x'ġibt miegħek. Bħal Nikodemu ġejna għand Kristu u Ġesu jaf il-qalb tagħna, m'hemmx għalfejn jgħidulu ħafna. Jaf l-istorja ta' ħajjitna. Jaf il-ferħ, jaf id-batija, jaf in-niket, jaf id-dubi, jaf il-problemi ta' żwieġ, it-toqol tal-mart, il-biża tal-pandemija, il-problemi tax-xogħol, is-sitwazzjoni tal-parroċċja, is-sitwazzjoni ta' Għawdex, ir-realtà fid-djoċesi ta' Għawdex, jaf kollox il-mulej. Jaf x'hemm f'qalbna. U allura mill-bidu SSTA din il-ġimgħa tkun ġimgħa li tiddaħħalna fil-fond ta' qalbna għax Alla hemm jafna. Ma tistax tkun ġimgħa li nkunu superfiċjali oxra. Neħtlu fil-fond tal-qalb tagħna biex niskopru l-Alla, però anke biex niskopru l-xulxin mill-ġid mill-qalb. SSTA. Dan raġel, meta naqraw ftit b'attenzjoni, kien raġel anzjan, għax ma Ġesu jgħidu jekk tixtri twieled mill-ġdid jgħidlu jista' jkun xi ħadd fix-xjuħitu jerġa' jitwieled mill-ġdid. Allura aħna SSTA jista' jkun li aħna anzjani li qegħdin hawn, mhux anzjani kwistjoni ta' età. L-anzjan xi jfisser? L-anzjan jista' jkun persuna li dara ħafna affarijiet f'ħajtu u issa ċaqilqux. Forsi inti anzjan fi żwieġ tiegħek, int għandek mudell f'moħħok ta' żwieġ, għandek mudell ċar, jiena l-mara suppost nagħmel hekk, u r-raġel suppost jagħmel hekk u ħadd ma jċaqlaqni. Anzjan jista' jkun li inti sirt anzjan f'xi tfisser li tkun nisrani. Issa toqgħodx tgħid ħafna affarijiet ġodda fader, jiena li nkun nisrani, niġi l-qudies nar ta' ħadd ngħid xi talba l-emmulaw barra bid-daqqa ġewwa bisfin. Jista' jkun inti anzjan il-mudell kif trabbi tfal. Jiena hekk naf issa toqgħodx tgħid ħafna affarijiet, jiena hekk tallimt hekk nafa u tafhem l-affari. Anzjan jista' jkun persuna li qalbu fil-ħajja. Għaliex meta inti tikber f'ċerta età u forsi tkun għaddejt minn ċerta dbatija u m'hemmx għalfejn għadda ħafna żmien biex tgħaddi dbatija, jista' jkun li f'qalbek jidħol ftih il-qalb. U allura dawn l-eżerċizzi sibuk anzjan, persuna li qed taqta' qalbek minħabba l-istorja tal-ħajja tiegħek. Anzjan fi żwieġ tiegħek forsi tajt qalbek li jista' jkun hemm bidla, qed nitkellmu minn bidla daqt
imma jingħata qalbi li jista' jkun hemm bidla fil-ħajja miż-żewġa tiegħi, fil-ħajja ta' wliedi, fil-ħajja spiritwali tiegħi, fil-ħajja tiegħi personali. Anzjan jista' jkun persuna li qed jistenna l-mewt iġi fuqu. SSTA, looking forward on nothing. U jista' jkun li inti dak li qed tagħmel. U f'xi dwejja iġri neħles. Kull marrit li neħles mhux bil-fors li mmut, imma tant ġbajt naqla, tant ġbajt nara ma' wiċċi, tant ġbajt nara ħażen fid-dinja, tant ġbajt nipprova kollu għal xejn u tista' tkun żgħir u tiraġun hekk SSTA. Illi aħjar tiġi aħjar neħles. Il-mewt mhux bil-fors immewt. Neħles jista' jkun nitlaq, nissepara, niddivorzja, noħroġ miż-żwieġ. Għamlu li tridu, tgħidu lix ma rridx nisma' xbajt. Ħafna esperjenzi ixejħuk b'dan il-mod SSTA. Aħna jista' jkollna din l-anzjanità, però l-anzjani jista' jkun ukoll fil-kelma tal-Alla, fil-ktieb tal-profeta Ġewel jgħidilna li l-anzjani kapaċi joħolmu jaraw viżjonijiet. Għandna anzjani ieħor fil-Vanġelu ta' Salluqa. Xmun li l-Madonna tintaqa' miegħu flimkien ma' Anna anzjana oħra fit-tempju. Illi dawn ħajjithom ma kienx staġnata, ma kienx anzjanità mejta bħala mentalità u bħala stil ta' ħajja, imma fl-anzjanità tagħhom huma miftuħa biex jilqgħu il-Kristu b'mod ġdid, qegħdin ifittxu xi ħaġa ġdida f'ħajjithom. Dan huwa l-anzjan żagħżugħ, għandna anzjani li huma żgħażagħ u żgħażagħ li huma anzjani. SSTA. U propju llum irridu nsibu lil nfusna kemm jista' jkun ma' dawn l-anzjani li qegħdin ifittxu. Li għanna bagalja, li għanna esperjenza, li għanna ġrieħi, li għanna sofferenza fil-ħajja, li għaddejna minn ċerta kriżijiet u problemi u forsi għatanna, però miftuħin għal futur sabiħ, għal tama ġdida, għal Ġesu li jidħol f'ħajjitna bħal xmun u għanna fit-tempju. Għanna damet 40 sena fit-tempju tistenna. SSTA. Sakemm Ġesu jiġi fl-imkien ma' Marija u Ġuseppi u jdaħluh fit-tempju. Nikodemu nistgħu nkunu aħna, il-bniedem li Alla jaf xejn fina, fl-anzjanità tagħna li għandha daw it-tifsiriet kollha. Però Nikodemu, fuq dan xtaqt nifoka fit-tul. Filiema ħin imur għand Ġesu. Nikodemu imur għand Ġesu bil-lejl. U bil-lejl jista' jkun għal diversi raġunijiet SSTA. Bil-lejl jista' jkun għaliex kien bniedem Fariżew, kien grupp reliġjuż li Ġesu kellu ħafna clashes miegħu u allura ma rridx jidher li qed jiltaqa' ma' Kristu quddiem l-oħrajn. Però bil-lejl SSTA jista' jkun it-tfittxija anterjuri tiegħu dan il-bniedem li minkejja li hu bniedem għaref, minkejja li hu bniedem jaf, minkejja li hu bniedem li jgħallem lill-oħrajn, minkejja li huwa leader reliġjuż, huwa qed ifittex huwa stess. U aħna nistgħu nkunu għandna din is-sitwazzjoni f'ħajjitna. Minkejja li jiena ili niġi l-Knisja, jiena qed nivojt minn ġewwa. Minkejja li jiena ili nitqarben, imma nħoss li m'hemmx relazzjoni ma' Kristu. Minkejja li jiena ili miżżewweġ u suppost nallem saħansitra l-uliedi u n-neputijiet ġifier il-ħajja miż-żewġa, jien f'qalbi tajt qalbi mill-imħabba bqajt hemm ma xkrepajt għax m'hemmx tagħmel. U nħares lura jiddispjaċini li ma tlaqx u jiddispjaċini li bqajt. Ir-raġuni għax dħalt fi żwieġ mhux bil-forsi hija raġuni li żammitek fil-ħajja miż-żewġa. Għandek dan il-lejl waqt li inti persuna illi minn barra dan kien persuna rispettat. Tista' tkun il-lejla li kif isser persuna rispettat, persuna ta' fama tajba, persuna l kulħadd jaf li fil-Knisja u fis-soċjetà, però minn ġewwa mkisser. Kull ma qed nagħmel qed nilbes maskra. SSTA. ċitan imur bil-lejl, pero fil-lejl imur għand Kristu, ma jiexix waħdu. U dan il-lejl fil-ħajja nisranija tagħna, nixtieq nifoka fuq il-lejl tagħna bħala ansara. Aħna s-saċerdoti, il-Knisja, l-komunità, il-miżżewġin, aħna minn aħna li mamdin. SSTA. Il-lejl għalina bħala ansara jista' jkun il-lejl li ma nkunux aktar focused f'ħajjitna. Ħajjitna tilfet il-focus tagħha. Fuq livell spirituali qed nitkellmu, fuq x'jagħmilna ansara, għandna bżonn nagħmlu riflessjoni profonda lilek x'jagħmlek nisrani li ħaduk biex titammet meta kont żgħir huwa l-bidu imma nittama li ma tikx hemm.
Jekk qatt ma nagħmlu riflessjoni fil-fond x'għamilna nsara SSTA, qatt ma niskopru l-ferħ tal-Eid, tal-ħajja nisranija, tal-lejl tal-Eid, tal-viġili li ħan niċċelebraw. Meta l-persuna titlef il-focus SSTA, tgħix fejn ħabat fejn laqat. Kristjanità ta' fejn ħabat fejn laqat. U l-kelma tal-Alla għandha kelma bil-Grik għal min jgħix hekk fejn ħabat fejn laqat, tilef il-focus. Dil-kelma hija hamartja, issa nsewa, biex tiftakruha. Illi meta niġu biex naqelbu għal Malti hija dnub. Id-dnub fil-Bibja, fit-Testament il-ġdid mod speċjali, huwa li inti ma tibqax iffukat fil-ħajja tiegħek. Ħantikom ftit immaġni biex tifhmu dan. Immaġina qed tuħu ritratt u mhux iffukat. U bil-lenti jew qed tuħu video tipprova tiffukah. Meta tiffukah dak li qed tħares lejh jiġi ċar. Meta huwa sfukat dak li qed tħares lejh mhux ċar. Id-dnub huwa li aħna nkunu sfukati u mhux aktar iffukati, mbagħad naraw fuq xiex. Immaġni oħra biex narawha hija bħal meta tilab id-darts. Tgara d-darts u qatt ma toħda fiċ-ċentru, bullseye, you miss the mark. Dak hu dnub fil-Bibja. You miss the mark. Jew bħal meta xi ħadd jipprova jgħidlek xi ħaġa, idduru jaqgħad u tgħidlu isma' rajt li fwieti, għidli xi trid tgħidli. Bħal meta tfal joqogħdu jduru miegħek. Irdu jgħidulek xi ħaġa, jibżu jistħu jaqlaħħa ibni. Għidli xi trid tgħidli mhux idduru taqgħod. Xi kuntanti ġranka f'ħajja miż-żewġa tinduna jridu nagħtu messaġġ il-xulxin imma ma nagħtuhx, induru u naqdu aqlaħħa. Dak hu dnub SSTA. Meta aħna f'ħajjitna induru u naqdu ngħixu aljenati minn dak li hu ċentrali fil-ħajja tagħna. U ċentru f'ħajjitna SSTA aħna nafu minnu. Hija l-persuna ta' Ġesu. Hija l-persuna għażiża ta' Kristu. Nixtieq naralkom ftit siltiet mill-kelma ta' Alla biex iħeġġu l-qalbna biex jagħtuha id-direzzjoni taċ-ċentru vera ta' ħajjitna. Għalli xi drabi mill-ħajja nisranija tagħna nistgħu nagħmluha ħafna affarijiet. M'hemmx għalfejn tkun nisrani qalbi biex tagħmel il-ġid. Hawn min hu ateu, hawn min hu Musulman, hawn min ma jemminx bil-basal, hawn min ma jersaqx lejn il-Knisja u jagħmel ġid iktar minnu minnek. Tafu nisek għax jiena naf diversi. Lejn il-Knisja ma jersqux u jagħmlu ħafna tajjeb. Għaliex li għamilna nsara mhux li nagħmlu t-tajjeb l-ewwel qabel kollox. Tista' ma temmen f'xejn u tagħmel it-tajjeb. Imma li għamilna nsara li aħna skoprejna għal Ġesu Kristu f'ħajjitna. Dak li għamilna Kristjani. Il-ktib tal-Proverbi jgħid żomm għajnejk dritti quddiemek u ħarstek il-quddiem itfaħħa. Hekk iridu nkunu fuq Ġesu. Għajnejna dritti fuqu u ħarsitna fuqu tant illi litra l-Lut tgħidilna inżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. Ġesu darb'oħra għalilna ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien. Għax jew ikun jobot il-wieħed u jħobb il-ieħor. Jew jintrabat ma' wieħed u jistmell il-ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Sfukati meta npoġġu l-flus qabel kollox, meta npoġġu l-finanzi qabel kollox, meta ngħixu għall-flus, ngħixu mill-flus. U Ġesu jagħmilha ċara, jew l-flus jew jien. Ġesu tiffoka fuqu daqskemm tħallih imislek il-but. SSTA. Meta l-flus jiġi qabel Alla, isiru l-Alla fals li tant għandna fi żminijietna. Alla flus tant drabi llum huwa ċ-ċentru tal-għażliet tagħna, tal-ħsieb tagħna, tad-deċiżjonijiet tagħna. Ejjew naraw il-koll anke fil-Knisja da, kull imkien qed ngħid. Ejjew naraw fil-verità nagħmlu eżami ta' kuxjenza bejn Kristu u l-flus fejn qegħdin fil-ħajja tagħna. Ġesu għalilna fittxu l-ewwel is-saltna tal-Alla u l-ġustizzja tiegħu. U dan jingħatalkom ukoll, dan huma l-bżonnijiet materjali. Imma fittxu l-ewwel lill-mulejja, il-materjal jiġi. San Pawli jgħidilna aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema
mhux f'dawk tal-art. Eżis tiegħi, li nkunu ffokati fuq Kristu ħadd mhu biżżejjed biex ngħidilkom kemm hu essenzjali. Ġesu faċilment aħna noħduh u hija issu xi lider tajjeb, xi lider spiritwali, xi ħadd rivoluzzjonarju, xi politiku tajjeb, xi fundatur ta' reliġjon. Ma Kristu Alla li sar bniedem eżis tiegħi, fl-imħabba infinita tiegħu lejna. Dan huwa żmien li aħna nekku fil-fond nikkontemplaw dil-persuna għażiża ta' Ġesu li tagħmilna nsara fil-verità. Biex nkunu focused, nixtieqkom tifhmu biċċa biċċa li nkunu ffokati fil-ħajja jagħtina 5 affarijiet li jagħmlu l-ħajja tagħna bis-sens u għandha meaning. Li dan il-lejl li nkunu sfukati jerġa' jiffoka fil-ħajja tagħna. L-ewwel ħaġa, meta inti ffukat, inti persuna li għandek viżjoni f'ħajtek. Għandek viżjoni. M'intix fejn ħabat, fejn laqat. Viżjoni fil-ħajja tattirak, tmexxik, tispirak, tatik raġuni, tatik sens, tatik meaning, tatik mentalità kif tirraġuna, tatik valuri. Eżis tiegħi. Per eżempju, aħna l-koll għandna viżjoni fuq is-saħħa. Alla ħares le, is-saħħa hija tant importanti għalina. U x'in il-viżjoni tas-saħħa hija li ngħix. Dak il-viżjoni tas-saħħa li tgħix. Ħadd minna ma jrid imut eżis tiegħi. Araw fil-pandemija qed nagħmlu minn kollox biex il-viżjoni tas-saħħa tagħna intejbuha. Imma għandek viżjoni li tgħix. Qatt intqajtu ma' xi ħadd li l-viżjoni tiegħu għal jmut, jiena tqajt. Li rid imut, irid jeħles. U mbagħad minna minn dik il-viżjoni joħorġu l-valuri, joħroġ il-kliem, joħroġ inti xtejt. Meta l-bniedem m'għandux viżjoni, mhux iffukat, il-viżjoni tiffukak, li għandek viżjoni għaż-żwieġ tiegħek, li għandek viżjoni għall-familja, li għandek viżjoni għall-uliedek, li għandek viżjoni għall-knisja, li għandek viżjoni għall-komunità parrokjali, iżommok iċċentrat, li għandek viżjoni għar-relazzjoni tiegħek. Jekk m'għandekx viżjoni, allura tgħix bla doċċ. M'hemm xejn jimbuttak, x'jattirak, x'ispirak, valuri ma jeżistux għax bla viżjoni tispiċċa. U l-viżjoni jeżistijej, il-kelma Alla għandha vers li veri jolqotni. Il-ktieb ta' Proverbi jgħid hekk. Jekk ma jkunx hemm min iwissi, il-poplu jsir bla rażan. Jekk imorru fl-Ebrajk huwa daqsxejn jisbaħ. Jekk ma jkunx hemm min mhux iwissi, il-kelma Ebrajk hija xazon li tfisser viżjoni. Jekk ma jkunx hemm viżjoni, il-poplu jsir bla rażan. Il-kelma rażan hawnhekk bl-Ebrajk hija para li tfisser bla kontroll u mitluq. Il-bniedem mingħajr viżjoni huwa bniedem mitluq f'dan il-lejl. Issa lina l-insara, din il-viżjoni x'inhi jeżistijej? Il-politiċi għandhom viżjoni ta' proġett. Il-viżjoni tan-Nisrani huwa persuna, mhux proġett. Il-persuna ta' Ġesu u aħna fih. U l-bniedem maħluq fix-xbija tiegħu. Dak huwa l-viżjoni vera tagħna l-insara. Isimgħu Ġesu xejdinna, ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. San Pawl, għalija l-ħajja Kristu. Inross il-qudiem biex naħtaf dan bħalma Kristu ġata flili. Ngħix, imma mhux jien ngħix, iżda Kristu jgħix fija. San Pawl waħda mill-iktar espressjonijiet li juża hija en Kristo bil-Grek, li tfisser kollox fi Kristu eżistijej. Ġesu mhuwiex l-ewwel f'ħajjitna. Nittama li Ġesu mhuwiex l-ewwel f'ħajjitna. Għaliex jekk Ġesu l-ewwel huwa parti mill-lista, hemm it-tieni hemm it-tielet. Fin-Nisrani Ġesu mhux l-ewwel, Ġesu huwa biss u kollox fih. Iż-żwieġ fih, il-ferħ fih, id-batija fih, ix-xogħol fih, id-divertiment fih, is-sesswalità fih, il-ħidma fih, id-doni fih, li ngħixu l-ħajja fih, li nsifru fih, nirrekiraw ruħna fih. Aħna li nsara hekk. Ġesu jsir kollox għalina. Eżistijej. Mhuwiex l-ewwel fl-lista.
minnu mbagħad ngħixu, minnu nirraġunaw, minnu naħsbu, minnu nimxu l-qudiem, minnu ngħixu l-ħajja miż-żewġa. Mela l-ewwel li għandna bżonn biex il-lejl ma jibqa' sfukat, jibda jiffoka huwa viżjoni bħala nsara, anke bħala knisja. SSTA. Irid ikollna viżjoni ċara anke bħala koppji nsara. X'differenza jagħmel bejnek miżżewweġ fil-knisja u bejn xi ħadd miżżewweġ biċ-ċivil? Tista' tgħiduli x'differenza hemm? X'taħsbu li differenza? Taħsbu li miżżewweġ ċivilment ma jħobbx il-xulxin? Ovvjament li jħobb il-xulxin u jkun fidil lejn xulxin u għandu valuri. Però għamel għażla li l-imħabba tal-koppja ma tirriflettix l-imħabba ta' Ġesu fid-dinja. Tirrifletti biss l-imħabba bejnu u bejn Marti u nifqu hemm. Min iżżewweġ fi Kristu, jiġifieri fis-sagrament ta' żwieġ, aħna nħobbu ngħidu tiżżewweġ bil-Knisja. Nippreferi ma nużawhiex, ħajja ngħidu niżżewweġ fil-mulej, għax dik il-kelma eżatta. SSTA, niżżewġu fi Kristu. Flok biċ-ċivili bil-Knisja, ma il-kliem ma jirriflettix. Għandna tant affarijiet fil-Kristjanità tagħna li bqajna ngħiduhom u tlifna s-sens veru tagħhom. Koppja li żżewwiġtu fi Kristu f'dil viżjoni li Ġesu huwa kollox għalina, għażilna li l-imħabba ta' bejnietna ma tkunx bis-sinjal ta' kemm jiena nħobbok, imma ta' kemm Ġesu jħobb il-Knisja, Ġesu jħobb il-bniedem. Jiena għandi missjoni bħala persuna miż-żewġa. Tiftakru meta tajtu ċ-ċurket tagħkom fi żwieġ? Xettu. Ħu dan is-surket bħala sinjal tal-fedeltà tiegħi lejk. Però ma waqafx hemm. Kieku waqaft hemm, stajt iżżewweġ biċ-ċivil qalbi. Għax huwa sinjal tal-fedeltà tiegħek taqaf hemm. Però int komplejt. Kif komplejta? Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Ma bqajtx bħala sinjal tal-imħabba tiegħi lejk full stop waqafna hemmhekk. Kien ikun tajjeb. Però intom ma miżiltu xi ħaġa aħjar li l-mulej sejħilkom għal ħajja miż-żewġa. Mhux għax daw kar, laqas xejn. Għażiltu li tgħixuha fi Kristu, f'isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Imma meta għedna dal-kliem, meta minna dil-għażla, SSTA, għandna dil-viżjoni ċara. L-imħabba lejn martek, lejn żewġek, verament qed tagħmilha fuq il-mudell ta' Ġesu, kif Ġesu jħobb. Kieku jkollok tistaqsi lil martek tgħidilha fil-mod kif jien inħobbok, int tiskopri kif Alla jħobbok. Kieku kellek tgħidha l-martek, tgħidha r-raġel il-mara. It-tfal kieku kellhom isaqsuwilna, ma Ġesu jħobbni kif tħobbni int? Pa, Ġesu jħobbni kif tħobbni int? Għalhekk intom SSTA hemm bżonn din il-viżjoni, x'din hija s-sejħa tagħkom mhu speċjali fi żwieġ u l-familja. Imbagħad meta għandna viżjoni, mill-viżjoni joħorġu għanijiet, xewqat. Il-viżjoni tgħidlek why, il-għaliex. Imbagħad l-għanijiet jgħidulek what, x'irrid, x'nixtieq fil-ħajja tiegħi ta' nisrani, ta' bniedem dixxiplu ta' Ġesu, ta' persuna miż-żewġa fi Kristu fih dan il-komunità nisranija. Meta għandna viżjoni li huwa Kristu li jmexxi ħajjitna, dak li rridu li nixtiequ ma jibqax skont ma jinqala fiċ-ċirkustanzi. Ifhmuha din SSTA. Għax uħud minna il-ħajja tagħna ngħixuha biċċiet. Issa nqala hekk u nara x'nagħmel. Issa nqala hekk u nara x'nagħmel. Imma fejn sejjer? Inti jekk trid minn hawn titlaq l-Italja, l-hemmhekk hija l-viżjoni tiegħek. Kull ma jinqala tiddeċidih biex tasal l-Italja. Mhux illum niddeċidi u għada niddeċidi sett u ma nafx fejn sejjer, fejn ħabat laqat, fejn laqat. Jekk naf fejn sejjer il-viżjoni x'inhi, l-għażliet tiegħi jridu jwasluni għal hemm. Jekk le, ħajti ngħixha fil-biċċiet. Illum imbagħti u ma nafx għaliex. Illum nifraħ u ma nafx għaliex. Imma donna katina li mhix magħquda fl-imkien. F'ħajti sparpaljat.
id-dar ngħix mod, nagħmel għażliet mod, niġi l-Knisja nagħmel għażliet mod ieħor, immur fuq ix-xogħol nagħmel għażliet mod ieħor, noħroġ mal-ħbieb nagħmel għażliet mod ieħor, imma jien l-istess persuna. L-istess persuna kullimkien jiena. Il-bniedem li għandu viżjoni jsir awtentiku. L-għażliet tiegħu ta' Kristjan, ta' Nisrani, jagħmilhom l-istess kullimkien. Pereżempju, min għandu viżjoni tajba li jgħix b'saħħtu, imbagħad l-għanijiet jibda jagħmilhom kollha hemm. Irid nolob, irid inaqqas il-pressjoni, innaqqas il-kolesterol, ċertu pis li l-ħaqt issa rid inżommu, kollox jibda jdur ma' hekk, mal-viżjoni li għandek li tgħix b'saħħtek. Jekk dik il-viżjoni mhix hemm, u hija llum junk food, u għadha pizza, mbagħad il-pastizzi, mbagħad l-aġin, nibqgħu kollox bla doċċ. Min għandu viżjoni ma jagħmilx hekk. Araw min jiddeċiedi li jkollu viżjoni ta' saħħa kif jibda jitbiddel eżistijaj fil-mentalità tiegħu, fl-għażliet li jagħmel biex jgħix healthy. Aħna l-għanijiet tagħna bħala nsarek il-viżjoni wa Kristu, l-għan tagħna tafu x'inhu mbagħad? Mulej xi trid minni li nagħmel ir-rida tiegħek. Il-lejl li noħorġu minnu meta nibdew nfittxu ir-rida t'Alla. Ġesu darba qal l-ikel tiegħi u li nagħmel ir-rida ta' missieri. Jekk għandi viżjoni ċara, Kristu l-mulej, l-għan tiegħi u li nagħmel ir-rida tiegħu. Min m'għandux il-viżjoni t'Alla jagħmel li jrid hu. Imma min mixi wara Ġesu eżistijaj, jgħidlu mulej xi trid minni int. Imbagħad il-viżjoni tagħtina t-tielet ħaġa eżistijaj. Il-viżjoni tagħtina pjan ta' azzjoni f'ħajjitna. Viżjoni tgħidilna why, l-għanijiet jgħidilna what, xirrid. Imbagħad tagħtina plan of action, how, kif se nasal. Min għandu pjan għas-saħħa jaf kif irid jasal. Jagħmel eżerċizzju, jagħmel id-dieta, imur il-ġim, ikun determinat għal kollu u jasal. Imma n-Nasrani x'inhu l-pjan tiegħu biex ifittex ir-rida t'Alla? San Franġis Assisi jgħidilna huwa sempliċi li ngħixu l-Vanġelu ta' Ġesu. Li aħna niskopru l-mulej xi minna billi ngħixu l-kelma tiegħu eżistijaj. Li aħna naħdmu jitfit ma' Alla, li ma ngħixux waħedna, li nisflu t-tango u nofruha tnej li aħna flimkien mal-mulej eżistijaj. Pero kiena ma nafx din il-kelma. Ir-randan jiġi biex nisimgħu ta' spiss fil-font il-kelma t'Alla. Jekk dil-kelma jien ma nismajiex, jien ma nistax ngħidlu mulej xi trid minni. Jien ma nafx il-mulej xi trid minni. Naf biss jien xi rrid, imma mhux Alla xi jrid. Ir-raba' ħaġa li viżjoni tagħtik eżistijaj huwa li tgħinek tfoġġi l-ħin f'postu. Il-ħin tibda tużaħ tajjeb. Issa fil-għodu mmur mixja, ħin fiss, jew fil-għaxija, nużaħ tajjeb. Kollox jibda jdur madwar il-ħin, għax għandek viżjoni fejn tittasal. Anka n-Nisrani eżistijaj. Meta l-viżjoni tiegħu hija Kristu, joħloq 4 spazji ta' ħinijiet f'ħajtu. Il-ħin tal-liturġija, ċe il-ħin li jitlob, il-ħin li jingħaqad malla waħdu, fil-familja, it-talb fil-familja u t-talb fil-komunità. Meta Kristu għal-viżjoni tiegħek, tibda toħloq spazju għalih li ngħidulu biex titlob. Tibda toħloq spazju ieħor biex taqdi bħal Ġesu. Fil-Knisja jgħidula d-djakonija, ċili tibda tħobb kif Kristu jħobb. Tibda taqdi fi żwieġ u l-familja tiegħek, tibda taqdi l-foqra, taqdi l-minu fil-bżonn. Jekk Kristu l-viżjoni tiegħek tibda tfittex int il-foqra tal-parroċċa tiegħek. U l-ikbar fqir tafu minnu, mhux min m'għandux flus, jew min jgħix barra triq għalkemm minn dawanna. L-ikbar fqir huwa min mhux maħbub. L-ikbar fqir tista' tkun martek ibni u żewġek li ngħixu taħt saqaf wieħed imma l-mara tħossha waħedha. Żewġi jħossu waħdi minkejja li ngħixu flimkien. L-ikbar faqar jista' jkun il-persuna li int tgħix magħha. L-ikbar bosta faqar jista' jkun darek u l-iktar persuna fqira tista' tkun martek, żewġek u wliedek. Jekk ngħixu flimkien u ma nħossunix maħbuba. L-ewwel imħabba, l-ewwel djakonija
l-ewwel spazju li l-viżjoni ta' Ġesu tagħtina huwa li naqdu fl-imħabba u noħorġu mill-lejl mill-isfukar li jista' jkollna. Mbagħad għandna spazju ieħor, kien ieħor li nagħtu xhieda ngħidula l-marturija fil-Knisja. Li jiena nixet għal Kristu, li nitkellem dwar Ġesu, ngħix il-valur insara. Illi nagħti spazju f'ħajti li jien ma nistħix ngħid li jien ta' Ġesu Kristu. Li jien ma nistħix ngħid li jien nemmen f'Alla, ma nistħix ngħid li jien maħbub minn Alla, ma nistħix ngħid li jien amur qudies il-ħadd nisma' l-kelma tiegħu. Kemm spazji nistgħu noħolqu biex nagħtu xhieda, ibda mill-mezzi soċjali, mill-internet, Facebook, Twitter, Instagram, x'tużaw. L-ispazju tal-familja SSTA li ma nibżawx nagħtu l-valur insara lil uliedna. Imbagħad għandna l-ispazju ieħor li rridu noħolqu fil-ħin tagħna. Li huwa l-ispazju tal-għaqda li fil-Knisja jgħidula l-koinonija. L-għaqda taħdem għall-għaqda fiż-żwieġ u l-familja, taħdem għall-għaqda fil-parroċċja, taħdem għall-għaqda fil-lokalità, tagħmel għall-għaqda fid-djoċesi f'pajjiżek. Il-persuna li għandu l-Kristu bħala viżjoni tiegħu iħabbrek għall-għaqda għax aħna l-kol aħwa fi Kristu SSTA. Araw il-Papa du kif ġillum mill-vjaġġ li għamel Iraq f'post li għadda dal-aħħar 10 snin intbatijiet kbar. Il-Papa mar jiltaqa' ma' nies li fil-moħħod minnu waqasu Mansara u Musulmani. Imma jaf li l-imħabba talla ma tridniex mifruda minn xulxin. Fl-anzjanità tiegħu jekk smajtu l-intervista li qal illum huwa ġej lura lejn il-Vatikan, qal li għajja ħafna f'dan il-vjaġġ għax l-età għajjietu. Għandu pulmun wieħed biss jaħdem u x-xatka f'daru. U xorta waħda mill-ispazju biex joħloq l-għaqda f'dinja li hija mkissra SSTA. Għax min għandu l-viżjoni ta' Kristu iħabbrek għall-għaqda u mhux għall-firda SSTA. Imbagħad il-viżjoni tina l-ħames ħaġa, mela l-viżjoni turina tifsira f'ħajjitna, tatina għanijiet ċari, tatina mod kif ħanaslu, tatina spazju f'ħajjitna. Il-viżjoni tejna ngħixu l-ħajja fil-prattika. Fil-prattika. Jekk inti trid tgħix ħelti, fil-prattika taf x'għandek issajjar, fil-prattika taf fejn titmur, fil-prattika taf min in-nutritionist tiegħek, fil-prattika taf x'għandek tieħu liħa x'neku le, fil-prattika taf x'għandek x'tixrob ħalli l-metaboliżmu iħaffifulek, fil-prattika taf x'għandek tagħmel. Min għandu l-Kristu bħala l-viżjoni tiegħu wkoll, in-nisrani irid ikun jaf fil-prattika x'għandu jagħmel. It-talim li tagħtina l-Knisja SSTA, il-prattika tal-ħajja ta' kuljum, kif ngħix ta' nisrani ta' kuljum, anke f'ġesti żgħar, it-talba ta' filgħodu. Għad tkun titolbuha t-talba ta' filgħodu. Qabel norqdu, titolbu talba flimkien miż-żewġin, mat-tfal. Ġesti żgħar, qabel ma noħorġu imbirkullu lidna. Taw il-ġesti żgħar li jsommuna l-preżenza tal-Alla qabel l-ikel nitolbu flimkien. Wara l-ikel nitolbu flimkien, jekk niklu flimkien. SSTA, il-prattika tal-ħajja ta' kuljum. Li dan jagħtina SSTA mill-viżjoni ħajjitna ddur madwar Ġesu. Però aħna x'jiġrilna? Jiġrilna li ħafna drabi noħorġu minn il-viżjoni u għalhekk neħtlu fil-lejl. U ngħidilkom ftit bġirja ta' malajr qabel nagħlqu. X'inhu jiġrilna f'ħajjitna fis-soċjetà u fina li qed ikollu influenza fuqna bħala nsara wkoll matul dan il-lejl li għaddejjem minnu. Kif qed niġu sfukati. Uħud minna jgħixu f'ateizmu prattiku, x'jiġifieri? Nemmen li Alla jeżisti imma ngħix li kieku ma jeżistix. Mhux ngħid li ma jeżistix, però ma jagħmilx differenza f'ħajti. U dawn qed jeffettwaw anke lilna SSTA. It-telfin tas-sens ta' dnub, x'inhu tajjeb u ħażin, kulħadd jaraw. L-individualizmu, l-egoizmu sfrenat, it-trinità l-ġdida hija mhux il-missier li bejn l-Ispirtu Santu, hija I, me and myself, jien. Araw f'kollox SSTA. L-egoizmu tmissu bidejk. Kulħadd jaħsibha kif inhu. Ma naqblux bejnietna. Tajjeb u ħażin ma jeżistix. Iddeċidi int, jien iddeċidi għalija, inti għex ħajtek u jien għex ħajti. L-importanti l-materjaliżmu, kemm għandi dak li jagħtini valur, mhux Alla, ma kemm għandi ħanqabbel lil nifsi mal-oħrajn, ħalli ma nħossniex inqas minn ħadd ieħor. U mbagħad nitbażwar għalhekk,
gost li nkisser iż-żwieġ u l-familja u l-fidi tiegħi. Immarkati madwarna eżistej li ngħixu għall-pjaċir, li kollox idur mal-pjaċir. Eżistej, kieku l-pjaċir huwa mħabba f'dinja sesswali li ngħixu llum hawn ħafna mħabba, però m'hawnx ħafna mħabba eżistej, mikkela ħafna sess. Imma ngħixu għall-pjaċir, droga, alkohol, sess bla rażan, partying, divertimenti, clubs, massaġġ, imma araw eżistej, dinja bbażata fuq pjaċir u nisvojta numru ta' suwiċidi li jkollna matul il-xahar ma nitkellmuhomx għax hija legali, imma numru li jsiru eżistej. Soċjetà li jikber ir-razziżmu fiha kontra l-barrani, kontra min hu iswed, kontra min għandu orjentament sesswali lejn l-istess sess. Kemm faċilment eżistej meta nitilfu ċ-ċentru jibdew daħlin dan kollu fil-ħajja tagħna. Imbagħad ma dan kollu x'inhu jiġrilna l-biża' li qed taħkem in-nies. Da qed innejxu lili ta' biża', il-biża' mill-futur, il-biża' li ma nafux naffrontaw it-tbatija, l-mewt, il-ħajja. Ma nafux jiġri, nħossu kollass, il-futur x'qed joffrilna. Anke f'din il-pandemija eżistej. Meta qed nitilfu dil-viżjoni ta' Kristu, qed innejxu f'ambigwità. Jekk moħħi, fekruna tmur tbejjed dej il-baħar, inwafqu l-pajjiż u l-pulizija kulħadd idur. U mbagħad iridu nippromovu l-abort u l-ewtanażja fl-istess ħin, fl-istess post, l-istess nies, ma nafx mhux dik għan-nies, ma l-istess kultura din hija eżistej. Ambigwità tremenda. Bħalissa kollha bil-maskra nsalvaw ħajjitna, u mbagħad jibdew huma favur l-abort u l-ewtanażja. Irridu nsalvaw il-ħajja u fl-istess żmien tal-pandemija irridu noqtlu l-ħajja u nibdew nippromovu il-mewt. Imma tistgħu nifhmu fejn sejrin u dan jimmarkana. Ma nippuntaw subajna li ħadd milux intqajt ma' wieħed nisrani konvint. Għallina donni qed nibda naqbel mal-abort minn dak li qed nisma' fader. U nisrani konvint dan il-lejl qed jidħol anke fil-ħajja tal-minu nisrani. Irridu iktar favur l-ambjent u fl-istess ħin nibnu kullimkien u viva l-ambjent. Ma dawn hija dak li qed innejxu. U l-ambjent għalina l-insar għandu tifsira qawwija wkoll għax huwa ħolqien ta' Alla u aħna maħniex padruni tal-ambjent. Aħna amministraturi tiegħu biex nieħdu ħsieb il-ħolqien lill-mulej tagħna. Mbagħad l-lieli jibqgħu għaddejjin anke fil-ħajja tagħna, fil-Knisja. Meta Kristu mhux iċ-ċentru jgħidulek Kristu iva Knisja le. Irridu nifirdu l-Ġesu bil-Knisja tiegħu. Irridu l-Kristu ma nagħmlu kollox bil-forza tagħna mhux bil-qawwa tiegħu. Il-lieli fil-Knisja bħal huma skandli li nisimgħu. Skandli fis-żwiġijiet, skandli fil-ħajja tagħna l-qassisin, skandli ta' finanzi, skandli f'amministrazzjoni, fit-tmexxija tal-Knisja. Il-Knisja wkoll għandha dan l-lieli eżistijej. Xi drabi l-attenzjoni żejda li nagħtu fil-Knisja li tolqotna f'affarijiet li mhumiex essenzjali. Il-pitturi, id-damask, l-armar, il-festa, l-istatwi mhumiex l-essenzjali tal-Knisja. Isna bħal Nikodemu, Knisja xieħa b'daw l-affarijiet illi ma tafx fejn isejra xi drabi. Bir-rispett kollu lejn kulħadd nirrepetuhom sena wara l-oħra biġliet u piki bejnietna u Ġesu Kristu fejn hu f'dan kollu. Eżistijej. Nuqqas ta' għaqda fil-Knisja, parroċċa mifruda, kunsilli mifruda, tsik bejnietna nissa l-Knisja stess. Fejn hu Kristu ċentru fil-Knisja tagħna? Saċerdoti mifrudin bejnietom, nuqqas ta' għaqda mal-isqof, nuqqas ta' għaqda mal-Papa, nuqqas ta' għaqda fir-raħal. Fejn eżistijej? Xi drabi Knisja nħossuna fil-lejl ta' djufija dajfa, donna ma nistgħu nikkonvinċu l-ħadd bit-twemmin tagħna. Komunità li tiċkien għax naraw in-nies li jonqsu, komunità mbeżza, nisku ngħidu li aħna nsara. Sagramenti riti li nagħmluhom ma saru kultura, għandna tfal jew nagħmduhom. Imma x'qed tgħaddi fil-verità fil-magħmudija? X'sfidi qed tgħaddi, x'valuri qed tgħaddi? Jew sagramenti saru passaġġi riti li s-soċjetà tagħna qed tagħmel għaliex drajna hekk u Alla ħares ma tammitx għax imorru jgħidu bik. Għandna l-lejl eżistej mbagħad li jidħol fi żwieġ u l-familja. Il-lejl li kont nemmen xi darba fl-imħabba ta' bejnietna, illum m'għadniex daqshekk konvint bħal qabel. Xi darba kelli passjoni għalik fi żwieġ, illum forsi ma nħoss xejn. Kelli ħolma fi żwieġ li nnastu x'imkien. Issa stax ngħid. Kont looking forward li jkollna tfal,
imissa tfal saru għali. Kont nixtieq li dejjem inkun fidillej kif wettek, imma għandi l-iskappaturi tiegħi fini. Anke jekk ma taqbadnix, għax ċerti dnubiet aħna nibqgħu nagħmluhom sakemm jaqbduna. Meta ma jaqbdunix nibqgħu għaddejjin bil-moħħbi. Sija intom il-miżżewġin u sija aħna l-qassisin, għax hekk magħmul il-bniedem. Ngħixu dan il-lejl, id-dnub nagħmlu fil-moħħbi sakemm ninqabad. Meta ninqabad nibda nikdeb u nawweġ il-fatti biex nikkonvinċi l-persuna l-oħra li ma nqabadx u iktar naxxaqa xi drabi. Dan il-lejl li ngħaddu minnu, il-lejl tad-dinja tax-xogħol. Meta Kristu m'għadux fiċ-ċentru tad-dinja tax-xogħol x'ġara? Illi x-xogħol sar aqla kemm jista' jkun minn fuq dar in-nies u ħallasom mill-inqas. Iktar profitti u pagi iktar baxxi. Id-dinjità tal-bniedem fuq ix-xogħol. Ix-xogħol min jagħmlu, araw tant refuġjati f'Malta sor jagħmlu x-xogħol li aħna ma rridux nagħmlu. Għax ma nqisux xogħol ta' dinjità SSTA. Meta x-xogħol isir flus u mhux biex niżviluppa talenti li Alla tani. Meta Kristu mhux fid-dinja tax-xogħol, it's about money, not about persons anymore who need to grow. Hemm il-lejl mbagħad anke tal-ħajja personali tagħna. Illi għax Kristus jisfukat f'ħajjitna forsi weħinna ma' ċerti dnubiet. Illek f'dan id-dnub u donnu kien namrajt miegħu u donnu ħajmut warajk mhux qablek. Għax qiegħed hemm. Forsi għandna l-lejl tal-weġġat. Weħilt tant weġġat fiż-żwieġ, fil-familja, fil-knisja, fis-soċjetà, mit-trobbija tiegħek, mill-bużnanna li tiftakar ħajja u ma nafx qalet il-ommok, mill-iskola, u tminna għandhom il-lejl tal-bruda. Telqa spiritwali, niġi għax bil-fors, niġi biex nagħti eżempju l-mara jew ir-raġel u t-tfal biex ma jitkazawx bija, nitqarbel li ma tmurx il-mara tinduna li hemm xi ħaġa ħażina ma nqerx. Allura tqarbin bla doċċ, bla valur ta' xejn. Il-lejl ta' dil-bruda, l-lejl tal-vojt. Meta Kristu mhux fiċ-ċentru l-bniedem jibqa' vojt minn ġewwa. Mixi u ma nafx fejn jinsejjer, m'hemmx meaning fil-ħajja tiegħi. Id-batija li qed ngħaddi minnha ma tagħmelx aktar sens f'ħajti. Dan hu Nikodemu SSTA. Nikodemu li jmur bil-lejl imma f'dan kollu imur quddiem Ġesu. Aħna dawn l-eżerċizzi li waslunna għal-lejl, il-lejl tal-għajt. Meta aħna ħanieħklu fih fid-dlam, meta fil-Knisja ħadkun fid-dlam u se nieħklu fid-dlam. Aħna nħobbuh id-dawl, inħobbu għal-aħbar it-tajba li Alla jħobbna u ħanitkellmu fuqna, però dik ma tfisser xejn, saret klixé. Ngħiduha ta' malajr Alla jħobbok, SSTA. Irridu nieħklu fil-verità tagħna id-dawl jekk ma tarafx fejn hemm id-dlam, id-dawl jiġi rħis. Il-Knisja fil-lejl tal-għajt ma ddaħħalniex fid-dawl u l-glorja, iddaħħalna fid-dlam. Irridu nħossu l-polz tagħna. Għandna ikoni fej Kristu jqajjem il-Adam u l-Eva mill-mewt u jaqbadhom idhom il-polz li tħoss fejn int. Illum dan l-ewwel jum tal-eżerċizzi SSTA. Il-kol kemm aħna rid ipoġġina fil-verità tagħna nfusna. X'in il-verità tiegħek ta' nisrani? X'inhu l-viżjoni tiegħek? X'inhu l-focus tiegħek? Fejn hu żwieġ tiegħek? Fejn il-fidi tiegħek? Fejn hi il-familja tiegħek? Ejjew il-lejla la mmorru, nibqgħu tikka f'dan il-lejl. Ma niġrux malajr għad-dawl. Tabib meta jagħtik l-aħbar it-tajba tal-fejqan tifraħ biha daqskemm tifhem kemm gravi l-marda. Hemmhekk tapprezza. Jekk ma tifhimx kemm gravi l-marda l-mediċina ma tapprezzahiex. Xi drabi aħna ma realizzajniex biżżejjed il-gravità tas-sitwazzjoni tagħna għax drajna. Il-lejla rridu niftħu għajnejna. Qed tuħu for granted is-żwieġ tiegħek? Qed tuħu for granted il-fidi tiegħek? Kollox sar rutina? Ġesu sar minnu fil-verità? Wa xi ħadd il-bot ma jfisser xejn aktar f'ħajti? Għada nieħdu n-nifs imma l-lejla ejjew inkunu fil-verità tagħna nfusna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu.